lejl ieħor fejn bosta residenti kellhom jibqgħu ibatu isħana għaliex il-provvista tal-elettriku inqatet. Fost dawk li esperjenzaw tuħ ta' dawl kien hemm residenti fal-Qormi, ir-Rabat, Ħażabbuġ u anke Ħaddingli u ż-żona tal-Imrieħel fost oħrajn. Familji li spjegaw ma' Net News kif temp ta' ġimgħa il-provvista nqatat iktar minn 3 darbiet. Dan filwaqt li residenti f'Marsa Xlok qalu li id-dawl inqatat 8 darbiet f'10 ijiem. Fl-aħħar jiem il-Gvern b'ħafna pompi ħabbar li l-impjant temporanju li jaħdem bid-diesel ġie installat u beda jaħdem biex suppost isolvi il-problema tal-qatuħ tad-dawl. Madankollu bosta kienu dawk illi ilmentaw fuq il-medja soċjali li l-qtuħ fil-provvista tal-elettriku qed jippersisti, jgħid x'jgħid il-Gvern u dan qed iwassal għal ħsarat kbar fl-appliances. Minnaħa tagħha l-Malta qalet li kienu qed isiru xi xogħlijiet ta' emerġenza fis-sistema tad-distribuzzjoni fiż-żona ta' triq l-Mdina fl-Imrieħel bilan li jitlestew l-interventi meħtieġa. Dan il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku seħ ftit wara li l-Malta stess tefet filmat li bih spjegaw kif l-Malta se tkun qed tuża l-impjant temporanju b'kapaċità ta' 60 megawatt, impjant li jaħdem bi fuel illi niġġes li ma filmat għala ħafna kritika għax propju f'dak il-ħin kien hemm qtuħ fil-provvista tal-elettriku buħut jgħidu li imbasta nfaqna l-miljuni. Xorta waħda ma solvejna l-ebda problema. Intant kien hemm oħrajn li b'mod dirett u bir-raġun ikkritikaw il-fatt li dan l-impjant jaħdem bid-diesel. Persuna partikolari kitbet kif dan huwa magna tal-kanċer, oħrajn jgħidu li ma jistgħux jifhmu kif dan l-impjant qed jaħdem bl-istess mod kif kienu qed jaħdmu l-impjanti għexieren ta' snin ilu. Waqt li persuna oħra staqsiet għalfejn iċ-chairperson ma ta' spjegazzjoni għalfejn dan huwa impjant mikri li huwa second hand bil-Gvern jispiċċa joħroġ il-miljuni minn flus il-poplu.